Għandna konferma oħra illi dak li seħħ f'dawn l-aħħar ġranet, partikolarment il-bieraħ, kienu manuvri biex isalva Clint Camilleri jew biex jippruvaw isalvaw lil Clint Camilleri. Ex-qar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg f'konferenza tal-aħbarijiet li saret l-erba' war li fil-jum ta' qabel Clayton Bartolo irriżenja minn Ministru fil-waqt li Clint Camilleri għadu qed jokkupa l-kariga tiegħu. Matul il-konferenza l-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar fl-iżviluppi li seħħew fl-aħħar 3 ġimgħat meta propju ġie ppubblikat ir-rapport tal-Kummissarju tal-Istandards biż-żewġ ministri instabu ħatja li taw impik fantasma lil mara ta' Clayton Bartolo. Bernard Gregg fakkar kif fil-Kumitat Parlamentari tal-Istandards il-Partit Nazzjonalista għamel diversi talbiet fosthom li Clint Camilleri u Clayton Bartolo jagħmlu apoloġija kif ukoll li Amanda Muscat tirritorna l-flus lura, iżda meta n-naħa tal-Gvern ivvutat dawn baqgħu jiddefendu lill-Ministru Camilleri. Il-Kummissarju tal-Istandards isibhom ħatja it-tnejn. Il-Kumitat jadotta dak ir-rapport imma mbagħad lil Clayton Bartolo ġaluh qablu u votaw favur li jiġi mċanfar, però votaw kontra li jiġi mċanfar Clint Camilleri. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li jumura liħor qed ikompli joħroġ biċ-ċar li dan huwa gvern li għandu problemi interni kbar u li huwa gvern ta' frodi biss, frodi spiss. Hawnhekk huwa sostna li l-aġir tal-gvern ta' Robert Abela mhuwiex aċċettabbli għaliex dak li jott tal-Clayton Bartolo jott ukoll għal Clint Camilleri. Huwa fakkar li fir-rapport tal-Kummissarju iż-żewġ ministri instabu ħatja b'mod ugwali fuq l-istess materja fil-waqt li saħaq il-pożizzjoni ta' Clint Camilleri m'għadix tennibbli. Kien għalhekk li appella lil poplu Malti u Awċi sabiex nhar it-tnejn jattendi għal protesta li se ssir fis-6 ta' filgħaxija quddiem il-Parlament. L-għadab tiegħek nhar it-tnejn trid iddawru biex turi lil Robert Abela li le mhuwiex aċċettabbli illi jibqa' jiddefendi lil Clint Camilleri. Għax fl-aħħar mill-aħħar kien Clint Camilleri illi approva illi s-Sinjura Amanda Muscat tieħu konsulenza u paga ta' 70,000 euro fis-sena meta ma kienx ħaqqa għax mhux kompetenti u meta ma wettqitx ix-xogħol illi hija tħallset għalih. U dan sar kollu bil-barka tal-Prim Ministru, sar bl-approvazzjoni tal-Prim Ministru. L-istess Prim Ministru llum jipprovja tina l-impressjoni illi qisu ma kien jaf xejn. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li bil-preżenza tan-nies quddiem il-Parlament jista' jitwassal messaġġ b'saħħtu li l-poplu huwa mxebba bl-aġir ta' Robert Abela u li pajjiżna għandu bżonn bidla.